Il-ftuħ statali ta' 12 il-Parlament beda permezz ta' quddies fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-quddiesa magħrufa bħala l-Quddiesa tal-Ispirtu Santu kienet ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Parlament bdiet dalgħodu b'quddiesa imqazza mill-Arċisqof ta' Malta l-onorevoli membri parlamentari. Waqt l-omelija wa tkellem dwar l-importanza tal-maħfra u l-imħabba speċjalment għal dawk li jkunu fdati bit-tmexxija. U ferħilhom għall-fiduċja illi ingħataw biex imexxu lil pajjiżna u għalaq billi xtaq il-ġid għal-poplu Malti wawċi kollu. Waqt l-omelija l-Monsinjur Arċisqof Pawlu Cremona saħa illi l-membri parlamentari għandhom jitalmu minn xulxin waqt li jimxu fuq it-talim ta' Kristu biex jużawh bħala gwida fit-tmexxija tagħhom. L-Arċisqof tkellem dwar dak li Ġesu stenna minn San Pietru meta huwa għażlu bħala l-mexxej tal-Knisja Kattolika. Bl-istess mod saħaq dwar l-importanza li l-mexxejja tal-pajjiż li jingħataw il-fiduċja imexxu b'imħabba. Qabel dan ma silta fil-Vanġelu fejn Ġesu ipretenda li San Pietru bħala mexxej għandu jkollu doża akbar ta' mħabba lejh. Il-Parlament ikun skola ta' talim għal-membri kollha tiegħu li jitalmu minn xulxin u mitnebbiħiet li jagħtihom il-mulej. U asqar ukoll li l-mexxejja għandhom ikunu preparati biex jaħfru għaliex il-maħfra twassal għal paċi.